Esponent ieħor tal-establishment nazzjonalista Gottfried Leone Ganado infex f'tajir dispreġjattiv fil-konfront tal-Prim Ministru u sansitra anke bintu. F'kitba fuq Facebook Leone Ganado li anki darba kiteb biex isir bojkot fuq dawk li sejħilhom ħwienet laburisti għajjar bogan lill-Prim Ministru u skontu dan it-tajir dispreġjattiv se jibqa' wkoll ma' bint il-Prim Ministru għal-omura. Leone Ganado u esponent li ħadem għal Bernard Grech tant li kien jikteb artikli fil-ġlieda l-kap bejn Grech u Adrian Delija. Dan wara li kien fost l-ewlenin biex tqaċċat Adrian Delija fosthom bil-preżenza tiegħu barra Sant'Anton meta deputati tal-Blue Heroes marru għand il-President biex jisfiduċjaw lil Delija, dak iż-żmien kap tal-Oppożizzjoni. Leone Ganado kienet jikkummenta fuq kitba ta' Austin Samut, ieħor li jitkellem ħafna fuq ix-xandir, fosthom fuq il-medja nazzjonalista. Sansitra dan Samut kien qal lill-laburisti tbellalhom kif trid. Samut fisser bħala ftit pocket money dak li der jirreferi għall-għajnuna lil familji fil-budget, bħal żieda ta' 250 euro għat-tfal kollha fil-Children's Allowance, żieda oħra fil-pensjonijiet u lotja lil ġenituri ta' 1500 euro għal uliedhom li jkomplu jistudjaw. U għanfex anki jikkritika lil dawk li kummentaw b'mod pożittiv fuq il-budget. Kif tħabbar il-budget, il-korpi kostitwiti kienu tkellmu dwar budget soċjali, fil-waqt li rimarkaw għal dak li xtaqu jaraw u kummentaw fuq prinċipji li ħares lihom il-budget tal-gvern għas-sena d-dieħla.